Fl-aħħar xhur kellhom jittieħdu deċiżjonijiet ebsin iżda dejjem ittieħdu favur Malta u l-Maltin. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela fl-intervista li kellu mal-Professur Andrew Azzopardi fejn spjega kif Gvern Laburista mmexxi minnu għamel riformi u bidliet storiċi li llum il-ġurnata qed juru lil Malta bħala pajjiż li jħaddan is-saltna tad-dritt b'serjetà. Dak is-setat li ħadd ieħor fl-amministrazzjonijiet preċedenti rridhom għalih bħala Prim Ministru għandu setat kellu setat wiesa l-Prim Ministru jien erħejthom. ħatra tal-President jena naraw kif irriformajni għal-ħatra tal-Premju Mħallef, il-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija nifsu with a public call, mbagħad il-Kummissjoni dwar is-Servizz Pubbliku, grilling quddiem il-Kumitat Parlamentari dawn huma il-bidliet enormi li għamilna f'pajjiżna, bidliet li verament juru kemm aħna gvern konvint fit-trasparenza u fil-kontabilità, jiena verament nemmen fis-saltna ta' dritt, ma bdejtx nemmen f'jannar li għaddem mint sa minn meta gradwajt bħala avukat fl-2003. Il-Prim Ministru assigura li dak li jagħmlu għal ġid tal-pajjiż u tal-Partit Laburista u ma jħares lejn wiċċ ħadd. Hawnhekk irrimarka x-xogħol eċċellenti li tiwettaq il-Korp tal-Pulizija immexxi mill-Kummissarju Angelo Gaffà. Robert Abela ffaħħar ukoll il-ħidma tad-Direttur tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin, il-Kurunell Alexander Dalli, li b'dixxiplina irnexxielu jikkontrolla id-droga fil-ħabs. Il-problema, il-pjaga, l-ikbar pjaga li qatt kellna fil-ħabs li kulħadd kien qata' qalbu li xi darba nsolvuha. Illum mhux ħanejt eliminata kompletament imma kważi. Dwar il-pieni mogħtija mill-qorti, il-Prim Ministru qal li jemmen fl-aspett li minn żbalja jingħata t-tieni ċans, iżda sostna li min jagħmel ir-reati jrid iħallas ukoll għaliex inkella il-pajjiż ikollu liġi tal-ġungla. Fl-intervista Abela mir referenza wkoll għal vittmi f'dawn il-każijiet. Imma ma ninsewx il-vittmi laqqas. Min kien vittma ta' reat irid ukoll jara illi saret sens ta' ġustizzja miegħu ma jistax ikollok inti vittma jinnaf ta' reat sesswali. U ma jiġri xejn, jew jeħelb sentenza ħafifa. Brabta ma' rapporti fil-medja dwar nuqqas ta' ħlas tat-taxxa mill-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, il-Prim Ministru Robert Abela għalli dinja problema komuni fiż-żewġ kandidati. Illum qed naraw żewġ kontestanti li għandhom problema komuni. Problema komuni fil-każ Adrian Delija illi la issa għaddejja mill-2017. U Bernard Grech dak li qed naqraw dalodu, il-kwistjoni tat-taxxa immiktar minn hekk. Id-diffikultajiet finanzjarji personali tagħhom. U din hija xi ħaġa li verament inkwetani. Għaliex inti tmur biex tidħol fil-ħajja pubblika kap tal-oppożizzjoni prospettiv Prim Ministru tal-pajjiż, meta għandek diffikultajiet finanzjarji? Robert Abela wera d-dispjaċir tiegħu li f'mumenti diffiċli suppost sab l-oppożizzjoni ta' spalla mal-gvern sab oppożizzjoni li għamedija biex tibdel il-kap tagħha dam differenza għall-gvern immexxi minnu. L-impenn tiegħi huwa li nibqa' naħdem kif qiegħed bħalissa flimkien mal-bqija tal-kabinett, mument li bla preċedent tal-pajjiżna fejn urejna kemm aħna verament gvern iffukat. Mhux gvern li għamilna kollox b'mod perfett, imma li żgur huwa partikolarment minn Marzu s'issa mindu kellna l-pandemija mxejna b'mod prammatiku, kellna handling effiċjenti tas-sitwazzjoni. Il-Prim Ministru temm jirrimarka kemm Gvern Laburista huwa gvern iffukat li mexa u se jibqa' miexi b'mod tajjeb favur il-Maltin u l-Awċin.